Halleluja. Tafu li l-fidi hemm ġlieda li hija biex takkwistaħħa. Mhux biex takkwista l-fidi għax il-fidi tiġa ngħatat, imma biex tibqa' fil-fidi biex tirreżisti l-għadu. U tirreżisti l-attakki tiegħu. Hemm ġlieda. U xi ħafna minna ddew minna dik il-ġlieda u ħafna minna din jgħaddu minna. U llum dan ħanaqsam magħkom bil-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu ftit punti ta' kif nirreżistu l-attakki tal-għadu. L-attakki tal-għadu xi kultant nħossuhom mibsin u ġvera u ngħidu imma l-mulej il-grazzja tiegħu hija ħafna iktar oltra u ikbar. Grazzi Mister Qaddis. Għalhekk ejja mmorru Luqa 8 vers 40. Meta reġa' lura Ġesu u l-kotra laqetu għax kulħadd kien qiegħed jistennih u ġie wieħed jismu Ġajru li kien kap tas-sinagoga. Inxteħed f'riġlejn Ġesu u talbu jasal wasla sa għandu għax kienet qiegħda tmutlu bintu, tifla ta' xi 12 sena li ma kellux ħliefa. Kif kien għadu jitkellem, wasal wieħed mid-dar tal-kap tas-sinagoga u qallu vers 49. Min vers 40, morna vers 49, għax tkompli l-istorja ta' Ġajru. Kif kien għadu jitkellem wasal wieħed mid-dar tal-kap tas-sinagoga u qallu, bintek mietet, tħabtux iżjed lilli mgħallem. Ejja nieqfu hemmhekk. Ejja nġibu ruħna fiż-żarbun ta' Ġajru. X'aħbar kera dik li kellu jieħu dan Ġajru fil-li qed jiġġieled għal ħajja tat-tifla tiegħu u qed jiġri wara dan Ġesu Kristu fil-li f'daqqa waħda kollox waqaf. Bintek mietet. Min qatt tirċieva aħbar kera dan it-tip jaf kif tħoss id-dinja taqa' fuqek dak il-ħin, kif id-dinja tħossha spiċċat kompletament. Imma x'taqbad tagħmel f'dak il-mument? X'jaqbad jagħmel Ġajru f'dak il-mument? Ħass ħażin, x'ħass ħażin kellu fuq u bintek mietet. Daqshekk. Din kienet ir-realtà taċ-ċirkostanzi li Ġajru kienet jgħix. Li bintu mietet kienet realtà għalih, kienet verità. Però ħdejh kien hemm realtà oħra. Ma ġembu kien hemm realtà oħra. Kienet ir-realtà li l-ben Alla l-ħaj kien qiegħed ma ġembu Ġesu Kristu. Halleluja. Dak li mmexa, halleluja. Dak li mmexa ifejjaq il-morda. Dak li fetaħ għajnejn l-omja. Dak li fetaħ widnejn it-torox. Dak li qajjem in-nies mill-mewt kien qiegħed ħdejh. Wow, Ġesu Kristu realtà tagħna. Liema realtà qed nimxu fuq għallum. Liema realtà qed nemmnu. Realtà ta' ċirkostanzi tal-problemi tagħna f'dawk qed nimxu, jew ir-realtà li għalkemm l-attakki tal-għadu għedin hemmhekk u xi drabi l-ħajja tħabbatna, imma realtà ta' Kristu tirbaħhom kollha. Amen. F'liema mindset qegħdin naħsbu. Liema hija realtà l-iktar reali għalina. Din il-mistoqsija. Liema l-iktar realtà hija reali għalina. Realtà li Ġesu Kristu għadu ħaj u dawk il-mirakli kollha li jagħmel jista' jagħmelhom magħna bil-fidi llum il-ġurnata. Jew ir-realtà l-oħra ta' ċirkostanzi li tant ħabtuna li jitfawna mal-art u nħalluhom ikaxkruna mal-kurrent. Halleluja, naħsbu ftit fuq din mistoqsija. Kulħadd jarbel lilu nnifsu liema realtà qed tgħix inti, liema realtà qed tħalli topera l-iktar f'ħajtek. Amen.
Biss Ġesu qallu hekk. Komplu ntfgħu ruħna fiż-żarbun tiegħu sema din l-aħbar. Staqsejna x'jaqbad jagħmel da Ġajru, x'taqbad tagħmel kieku int kont fis-sitwazzjoni tiegħu. U l-mulej qallu tibżax. Biss inti jemmen u jitfiq. Tibżax għaliex. Għax meta nisimgħu aħbar ma' din, awtomatikament nimtlew bil-biża', nipparalizzaw xi kultant bil-biża'. Il-biża' hija stronghold. Il-biża' hija l-kontra tal-fidi. Il-biża' hija l-kontra tal-fidi. U Ġesu hemmhekk f'dik il-biża', f'dik il-qtieħ ta' qalb, f'dik it-trauma li kien għaddej Ġajru, għallu tibżax. Tibżax, Ġesu ma ppanikjax, Ġesu ma tilifx il-kontroll tiegħu. Halleluja, tibżax, għadni fil-kontroll jiena għadni hawn ma' ġembek. Halleluja, jiena għadni hawnhekk, la tibżax. Iżda inti biss emmen. Allum, però meta nkunu għaddejn f'sitwazzjoni hekk, Ġesu, kif naqbad ma nibżax? Aħbar bħal din, kif ħajaqbad ma jibżax Ġajru? Ejja ħammorru Proverbi 4, vers 20. Ħanaraw il-mulej xajdinna biex nerbħu il-biżat kollha ta' ħajjitna. Vers 20. Ibni għati widen għal-klimi, iftaħ widnejk għal dak li ngħid jien, tħallihomx warbu minn quddiem għajnejk. Iva l-aħwa meta tkun għaddej minn sitwazzjoni hekk, it-tama li għandek hija l-kelma ta' Alla. Fil-kelma ta' Alla insibu l-wedid kollha. Fil-kelma ta' Alla insibu il-ħajja lura, il-restawrazzjoni lura ta' ruħna. Mela għalhekk il-mulej qed jgħidilna żomm il-kelma tiegħi dejjem quddiem għajnejk. Meta jiġuk daw l-aħbarijiet ħżiena, meta tkun għaddej f'daw l-affarijiet, iftakar żomm quddiem għajnejk, żomm fl-ħsibijiet tiegħek, fl-immaġinazzjonijiet tiegħek, il-kliemi biss. Il-kelma tiegħi biss għandha awtorità fuq dawn l-affarijiet. Amen. Żommhom dejjem quddiem għajnejk, tħallihom xi warbu minn widnejk. Ibqa' isma' il-kelma tal-fidi, għaliex bismih tal-kelma tiġina il-fidi. Imla widnejk bl-affarijiet tal-fidi, bl-affarijiet ta' Alla. Tħallihom xi warbu minn quddiem għajnejk, żommhom fil-qiegħ ta' qalbek. Nigrappjaw mal-wedid tal-mulej. Xi ġifieri, nigrappjaw mal-wedid tal-mulej. Jekk il-mulej inti għaddej forsi irċivejt aħbar ħażina fuq saħħtek, ftakar il-mulej qallek permezz tal-ġrieħi tiegħi inti infejjaq. Xi ġifieri, aqbad dik il-weda nissila f'qalbek, ħallija tagħmel l-eruq tagħha u ddikjaraha b'fommok. Iddikjaraha b'fommok, meta niddikjaraw b'fomna, maħniex qed nagħmlu xi formula bħalma konna nagħmlu fir-reliġjon, imma qed nagħtu vuċi il-kelma ta' Alla. X'ħatażel li tisma' llum il-vuċi tal-biża', il-vuċi tax-xitan, jew il-vuċi tal-kelma ta' Alla. Dak li tagħti vuċi inti ħajkollu r-rebħa f'ħajtek. Jekk ħadd iddikjara tagħti vuċi l-biża' tiegħek, il-biża' tiegħek ħad tagħmel il-frott tagħha tibżax f'ħajtek. Il-biża' tiegħek ħad toħroġ il-frott tagħha. Imma jekk ħad tagħti vuċi lill-kelma ta' Alla u bil-fidi ħad tikklejmja l-wedid biha, ħatara il-frott ukoll, ħatara r-rebħa f'isem Ġesu Kristu. Jekk Kristu li kien li ben ta' Alla fuq din l-art ukoll għad għall-awtorità tal-kelma ta' Alla u ta' vuċi għall-kelma ta' Alla meta kien għaddej fid-deżert, kif rebaħlu x-xitan? Kif rebaħlu bliema mod? Għallu hemm miktub. Hemm miktub. Kemm hija importanti din il-kelma. Kemm hija importanti din il-kelma meta x-xitan jgħidlek ħadd
mill-ġenerazzjonijiet tiegħek ma fiq minn din marda, inti bħalhom ħatispiċċa. Le f'isem Ġesu Kristu, hemm miktub li ju f'Psalm 91 ħajissodisfani bil-ħajja tul u ħajatini l-jiem kollha ta' ħajti. Halleluja, jew nagħtu vuċi lill-kelma talla, għax il-kelma talla mhijiex ġas ktieb, il-kelma talla hija spirtu ħaj. Imma biex ikun spirtu jopera f'ħajtek tittatija vuċi. Amen. Halleluja. Hemm miktub. Grazzi Mr. Addis. L-sin il-Bibja tgħidilna f'ġagbu li huwa parti żgħira mill-ġisem fl-organu imma l-iktar li għandu qawwa. U jekk inti tkun taf tikkontrolla l-sinek, inti verament tkun immexxi mill-Ispirtu ta' Alla. Amen. Jekk inti tixtieq tgħid kelma, forsi ta' rabja, imma tiżomm il-sienek, hemmhekk qed turi li inti verament sottomess lejn l-Ispirtu ta' Alla. Għax l-iktar qawwa li taħdem kontrina f'din id-dinja huwa l-sienna. Il-sienna fi Proverbi jgħidilna fih hemm il-ħajja u fih hemm il-mewt. X'ħadd iddeċiedi x'tagħmel bih huwa jekk hux ħajġiblek il-ħajja, jekk hux ħajġiblek il-mewt. Tgħid lill-aħwa daqshekk fih qawwa, iva daqshekk fih qawwa l-sien. Jekk imorru Eżekjel 37 vers 1, naraw x'qawwa fih l-sin. Eżekjel 37 vers 1, il-qawmin tal-poplu talla. Titkellem Eżekjel hawnhekk u ġiet fuqi il-mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-mulej u qeditni f'nofs il-wied. Dan kien miżawd bil-Adam. Huwa għaddieni dawra mejt madwarhom u kien hemm kotra kbira imxerda mal-wied u kienu kollha nixfa qoxqox. U l-mulej qalli, o bniedem, jista' dan l-Adam jerġa' jieħu l-ħajja? Jiena weġibt, Sidi mulej, dan inti tafu. U qalli, ħabbar lil dan l-Adam u għejdlu, o Adam niexef, isma' il-kelma tal-mulej, hekk qal Sidi l-mulej. Ara jinsenġib fik ir-ruħ inti terġa' tgħix. Unqiegħed fik in-nervi u ntellalek il-laħam u niksik bil-ġilda u nqiegħed fik ir-ruħ u inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena il-mulej. Halleluja. Il-mulej ikkmanda lil Eżekjel ħabbar u jgħid u jipproklama lil dawk l-Adam mejta li kien hemm mingħajr ħajja biex jerġgħu iqumu. Ma setax jagħmilha l-mulej. Ma setax jikmandahom il-mulej u nnifsu. Ġieli ħsibtu fihom daw il-mistoqsijiet għaliex mulej kellek bżonn bniedem biex jgħid jikmanda daw l-Adam, inti omnipotenti, għaliex ma kmandajthomx inti. Għaliex il-mulej qed jistenna illi tuża il-ħajja li hemm fil-sienek biex jikkopera miegħek u jġiblek il-miraklu li għandek bżonn f'ħajtek. Amen. Amen. Il-mulej qed jistenna lilek. Il-mulej qed jisma' x'ħatejt. Il-mulej semak meta gergirt. Il-mulej semak meta għattu f'xi dwejja, meta utak il-ħajja mimlija ferħu b'abbundanza. Il-mulej semak u b'dan mod xi kultant inniktu lill-Ispirtu Qaddis ġewwa fina permezz tal-sinna. Il-mulej qabbatna nikmandaw u jagħmel. F'Mark 11 vers 23 skrittura popolari fuq il-fidi, il-mulej jgħidilna għanżejja ħammorru hemmhekk. Ħalli tajjeb ninduru l-iskrittura. Skrittura popolari immens.
15 vers 23. Tassew ngħidilkom, ħanaqraw mill-bidu anzi. Hawnhekk Ġesu fiċ-ċapter ta' qabel kien għadu kemm seħettina l-għada reġgħu għaddew meħdejja u sabuha misħuta. U Ġesu qalilhom hekk filgħodu kmieni huma għaddejjin minn hemm raw is-siġra tat-tin imnixfa sa mill-għeruq. Pietru ftakar u qallu, ara Rabbi, it-tina li sħet tint nixfet. U Ġesu wieġeb u qalilhom, hemm nufalla tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid li din il-muntanja meta l-mulej jgħidilhom hemm nufalla ma qalilhomx hemm nufalla u kollox ikun orrajt. Le qalilhom hemm nufalla ċanfarhom. Mela inti ma temmilx falla, mela inti ma temmilx lill-mulej ta' il-qawwa fil-sienek li dak li tiddikjara fih il-ħajja u fih il-mewt huwa għalik x'tagħmel bih. Emmen falla. Reġa' qalilhom hemm nufalla. Tassew ngħidilkom li jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja intrefa' u nxteħet il-baħar bla ma joqgħod jitħasseb f'qalbu imma jemmen dak li jgħid ikun se jsir isirlu żgur. X'inhi l-kija hawnhekk? Jekk xi ħadd jgħid lil din il-muntanja, inti għal darb'oħra trid tkun. Tmurx għal xejn tmur quddiem il-mulej. Tajdlu, please, mulej, fejjaqni. Mulej ma qallekx hekk. Mulej qallek mur lejn dik il-problema, dawwer wiċċek u ħarstek lejha u kmandaħħa biex fisem Ġesu Kristu dik il-problema, dik il-montanja tintrefa u tintrema. Kull min jgħid lil din il-montanja, mhux kull min jitlob. Tajjeb li titlob, imma trid tikkmanda bħalma l-mulej qabbat lil Eżekiel jikkmanda il dawk l-għadam biex iqumu. Qed jistenna l-kooperazzjoni tiegħek. Tmurx quddiem il-mulej tgħidlu kemm kbira dil problema tu maġġa lija mulej kif ħanelibha. Il-mulej qed jgħidlek erġa' lura. Mur jinbatek, mur għajt dik il-problema kemm jien kbir jiena. U mhux tiġi tajt li kemm kbira l-problema tiegħek. Amen. Ejja nduru llum fuq il-problemi tagħna. U ngħidula inti ja siġra misħuta. Inti ħadd insteħed il-problema inti misħuta f'ħajti u ħanaqalak u ħannixħtek u ħanarmik f'isem Ġesu Kristu bil-qawwa tal-mulej. Amen. Halleluja. Missir għaddis. Amen. Kunu aware ta' kif nużaw il-sin għal-aħwa. Fl-sin tista' tibni u bl-sin tista' tfarrak. Bl-sin tista' tagħti ħajja il dak li jkun u bl-sin tista' tkissirilu. Kemm hawn nies sfortunatament li jagħmlu suwiċidji fuq kelma waħda. Fuq nofs kelma waħda stallet ġol qalb. Daqshekk titlu l-ispirtu. Imma min jaf jekk hux tkun inti dik il-persuna li tintaqqa' ma' dal-bniedem infarrak u titkellem il-kelma tal-ħajja u tagħtih il-ħajja lura terġa' tqajmu mill-mewt dak il-bniedem. Halleluja, grazzi missier kemm importanti li l-sina jkun jinstab dejjem is-sottomezz. Lest biex jiddikjara l-kelma ta' Alla. Darba minnhom kont qed nara il-television u ġie dan il-preacher u laqatna ħafna b'dil-kelma li qal. Dal-preacher minn kien żgħir, minn kien tifel, kellu problema, kellu marda ġewwa grismejħ fil-vuċi tiegħu. Insomma, u kellu nantu Kristjana u din nanna dejjem iġġorru miegħu, prayer meetings, fellowship dejjem iġġorred dat-tifel magħha. U dan il-preacher illum il-ġurnata huwa predikatur u llum il-ġurnata kanta u jfaħar il-mulej. Amen, ġdak huwa għadu, dak li jipprova jisraqilna meta nirreżistuh jieħu glorja minna l-mulej. Amen. Dan il-preacher jgħid hekk. Jgħid niftakar meta kont żgħir,
konna nqattaw sijat sħaħ fi prayer meetings. Jitolbu fuqi. Kont inħoss il-qawwa, kont inħoss il-preżenza tal-mulej, u kulħadd jgħid li f'isem Ġesu Kristu tkun infejjaq, irċivi ħissa u kulħadd sejjer irċivi ħissa. Għal darba minnhom noħorġu fil-parking lot jiena u Nanti u naqqas il-ħaqna rkibna l-karozza ġiddin il-mara. Tidher kollha ħlewwa, tidher well meaning, u dan it-tifel dak iż-żmien qaltlu hekk. Għatlu issa tlabna, għatlu issa nemnu fil-mulej. Meta jritu fejqek, xamlet bl-Ingliż jgħidlek, she neglected all that hours of prayer. Kisret dak il-ħin ta' talb kollu b'dik il-kelma waħda. X'qalet ħażin? Jekk inti għattajt sijat sħaħ titlob bil-fidi li ħat irċievi l-miraklu wissax li xil-mulej huwa ta' issa naw. Inti dik il-mara, forsi bla ma taf, ħalliet bħalma jgħid Ġesu. Ġesu għalinna mingħajr ma titħasbu xejn. Ħalliet dak id-dubju jidħol ġewwa qalba, forsi mhux issa u forsi iktar tard. Hija ġustifikazzjoni biex tkun komfert il-fidi tagħha u ġabita fuq dan it-tifel. She neglected all the hours of prayer. Meta titlob, emmen li tirċivih u toqgħodx titħasseb kif u kome u x'fatta, just emmen. Xogħlok il-mulej lil Ġajro qallu tibżax biss. Emmen u jitfiq. Imma mulej mietet too late. Biss emmen jerġa' jgħidlek. Imma t-tabib qal impossibbli mulej kif ħatamel tfejjaqli. Biss emmen. Biss emmen. Wow. Meta ngħidu xi tifel jew tifla. Fil-miliet ħan nixtrilek rigal. Ma jsaqsikx. Kif ħat ixtriwli? M'għandekx flus forsi bħalissa. Ma jqogħdux isaqsuna hekk it-tfal. Veru ma, veru? Biss emmen. All right. Kif ħatħallsu kif ġejda rigal dak affarijiet kiena ħanemmen u ħanirċivih. Fidi bħal ta' tfal. Amen. Fidi bħal ta' tfal. Lubna safja bħal ta' tfal. Laħwa. Fidejh kif, mhux fidejna. Huwa omnipotenti mhux aħna. Aħna ġast nissottomettu għar-rieda tiegħu għall-ispirtu tiegħu u hu li jaħdem. Amen. Halleluja. Grazzi mulej Ġesu. Tu glorja lilek missier. Tu glorja lilek. Ejjew morru 2 Korintin 10 vers 4. Din hija skrittura importanti ħafna ta' kif nerbu il-biża f'moħħna. Xi kultant il-biża mhux xi kultant ħafna drabi. Hekk jiġri li l-biża tant inħalluha tnisselleruq fina li temlina b'immaġinazzjonijiet u tewdin u ħsibijiet u nħalluha ssir stronghold ġewwa fina. F'din l-iskrittura ħanaraw kif ħanerbu dawn l-strongholds. Amen. Snin Korintin 10 vers 4. L-armi tagħna għal-ġlied mhumiex tad-dinja, iżda għandhom il-qawwa ta' Alla biex iġarfu l-fortizzi. Aħna nwaqqgħu kull raġunament u kull gburija li tqum kontra l-għarfien ta' Alla u njassru kull ħsieb għall-ubbidjenza ta' Kristu. Amen. Jiġifieri l-armi tagħna mhumiex ta' d-dinja. Nkunu nafu iżjed il-qudiem x'inhuma l-armi tagħna. Iżda għandhom il-qawwa biex iġarfu l-fortizzi bil-kelma ta' Alla. Hemm il-qawwa
meta tiddikjaraħħa u tammina b'qalbek kollha li tġarra fil-fortizza tal-ħsibijiet, mentalitajiet, forsi minn tfulitna li nikbru bihom b'daw il-biżat ġewwa fina għandha l-kelma tal għandha l-qawwa li tġarrafhom f'isem Ġesu Kristu. Amen. U nwaqqgħu kull raġunament u kull gburija li tqum kontra l-arfin ta' Alla. Amen. Issa, x'inhuma dawn l-armi li semmejna biex nwaqqgħuhom dawn il-fortizzi? Jekk imorru Efesin 6. Efesin 6. Mulej ħajajdinna blimma xarmi għandna nużaw apparti l-kelma tiegħu ovvjament biex nwaqqgħu dawn il-fortizzi. Il-ġlieda kontra l-ħażen, vers 10. Mill-bqija twettqu fil-mulej u issaħħu bil-qawwa tiegħu. Ilbsu l-armatura ta' Alla, hemm huma ġejjin l-armatura ta' Alla. Amen. Biex tkunu tifilħu tieqfu għat-tnassis tax-xitan. Xitan inasses u ġvera kontrina, kontra u li Alla ma tibżax. Għax il-ġlieda tagħna mhijiex kontra d-dem u l-laħam, imma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċpijiet ta' din id-dinja ta' dlamijiet, kontra l-ispirti ħżiena li jagħmlu fil-wisa ta' smewwiet. Għalhekk ħudu fuqkom l-armatura ta' Alla, ħalli tkunu tistgħu tieqfu fi żmien il-ħażen. U wara li tkunu għamiltu ħilitkom kollha, iżommu waqfin. Żommu sħiħ mela, ħażmu ġanbejkom bil-verità. Kelma Alla l-verità. Ilbsu l-kurrazza tal-ġustizzja, ara li qalbek hija ġusta. Dejjem il-ġustizzja tinstab ġewwa qalbek m'intix korrott u qed timxi fuq bidjenza mal-mulej. U xiddu riġlejkom bil-ħeġġa tal-Evanġelju taslim. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li bija tistgħu titfu il-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin. Fuq diħan nitkellmu it-tarka tal-fidi. Amen. Mela, kif ħanelbu l-attakki, kif ħanelbu dawk il-fortizzi, kif ħanelbu dawk il-biżat. Il-mulej qed jgħidlek meta tiġi attakkat. Aqbad dik ix-xield olli għal fuq. Proteġi ruħek biha. X'inhija il-tarka tal-fidi? Il-mulej tagħna fidi biex nelbu l-attakki tax-xitan. Amen. Ejja ma noħduhiex for granted. Meta nħarsu lejn din l-iskrittura, riċerka tgħidilna li meta Pawlu kiteb din l-iskrittura, ispira ruħu minn soldati Rumani. Kien familjari magħhom, anki għaliex innifsu kien Roman. Sewwa ġifieri kien jaf kif jiġġieldu il-kombattimenti tagħhom, id-disciplina tagħhom. Insomma, u aktarx kiteb din l-iskrittura f'Ruma meta kien priġunier fil-ħabs ta' Ruma u aktarx qudiemu kellu daw is-soldati qassa tiegħu. Issa, timmaġinaw daw kienu jaħdmu hekk daw is-soldati. Mela inti għandek reġiment ta' soldati kollha ħdejn xulxin, tinsewx qed nitkellmu fuq armata Rumaniża, waħda mill-armati li d-dinja rat b'saħħitha u qawwija. Tattika tagħhom kienet hekk u hekk qed iġibilna eżempju Pawlu biex inkunu. Biex it-tarka tagħna din it-tarka kienet tkun fiha daqs bniedem sħiħ, kienet forma ta' bib u kienet tkun tista' taddih sħiħ. Issa, meta kienu jiġu fi grupp f'unità, kienu jqiegħdu t-tarki tagħhom kollha ma' xulxin. Kienu jollu it-tarki tagħhom ukoll il fuq u kienu jagħmlu forma ta' barriera madwarhom biex meta l-attakki jiġu minn fuq, il-vleġeġ jiġu minn fuq, ma jkunux jistgħu jolqtuhom. Amen. Mela, immaġinaw dil-battalja għaddejja sħiħa. Immaġina kieku wieħed minnhom kien ifettillu jgħid, kif għajjitni dit-tarka, ħanniżilha ftit. F'nofs dik il-battalja u l-vleġeġ ġejjin. Jirranġa lilu nnifsu għal-frisku, jirranġa lil taħdejh u lil min kien hemm. Hekk aħna spiritwalment. Jista' jkun il-fidi tagħna, t-tarka tagħna tal-fidi hija b'saħħitha.
U hekk għandha tkun b'saħħitha. Imma jekk mhijiex in order f'unità mal-aħwa l-oħra, once li neħħejt l-unità ma' sħabek, mal-aħwa fi Kristu, once li ħallejt ir-ribelljoni tidħol f'qalbek lejn ħutek jew forsi lejn il-pastor u leaders tiegħek, inti ġejt easy target biex tkun attakkat mill-vleġeġ. Għaliex neħħejt il-protezzjoni li l-awtorità ta' fuqek tatik, iġiblek. Amen. Jiġifieri tajjeb li t-tarka tiegħek tkun b'saħħitha, mara li qiegħda f'unità. Tħallix il-gburija, tħallix ir-rebelljoni tidħol għax taf x'għidilna l-mulej. Il-mulej qalilna li jiena nagħti l-grazzja lill-omli imma nieqaf il-gburi. Jiġifieri jekk qed titlob għal dik il-grazzja u għadek ma rajtix, oqgħod attent imma tkunx inti stess li qed twaqqafha. Għax il-mulej huwa faithful lejn il-kelma tiegħu wkoll. Amen. Noqogħdu attenti l-aħwa. Mhux intkun biss kulħadd l-attakki tal-għadu u maħraġ, ħorox. Ejjew inkomplu naqraw minn Luqa, vers 8. 51. Xejn naraw kif spiċċa ta' Ġajru. Mela vers 51. Wasal id-dar u maħalla lil ħadd jidħol miegħu ħlief lil Pietru u l-Ġwanni u l-Ġakbu u lil missier it-tifla u l-omma. Kulħadd kien qiegħed jikpija u jħabbat fuq sidru minħabba fija u fuq għallilhom tibkux għax mhijiex mejta imma rieqda. U qabdu jiddieħku bih għax kienu jafu li mietet. Imma hu nieqfu hemmhekk. Nieqfu hemmhekk mela hawnhekk hawn tagħlima importanti ħafna. Meta wasal Ġesu Kristu f'din id-dar, l-ewwel li ma għamel kaċċar kulħadd il-barra. Kemm importanti dit-tagħlima. Xiġifieri kaċċar kulħadd il-barra li Bentalla kellu bżonn ikaċċi n-nies il-barra biex jitlob bil-fidi. Iva, u din hija tagħlima għalina. L-aħwa, rridu nirrealizzaw xi ħaġa li kull bniedem fuq din id-dinja huwa inspirat minn spiritu. Jekk inti mwieled mill-ġdid, hopefully, ma tistax tgħid hopefully, li inti inspirat mill-Ispirtu t'Alla biex jitkellem minn ġewwa fik. Imma jekk m'intix imwieled mill-missier ta' smewiet, inti awtomatikament għadek taħt il-missier tad-dinja li huwa x-xitan. Għalhekk inti ħadejt il-kliem ta' missierek. Insiba diffiċli ħafna biex tinżilli. Meta Kristjani jgħiduli qed niftaħ qalbi fuq il-problemi ta' żwieġ tiegħi forsi ma' oħti, jew ma' ommi, jew ma' dik il-ħabiba. Forsi jagħtuna pariri siwi, veru, forsi nkunu drajnihom. Imma dik il-ħabiba, dik l-oħt, għandha l-għarfien u l-kompassjoni ta' Alla biex tkellmek bihom. Jew qed tgħidlek biss li tafi. Kull persuna f'ħajjitna tinfluwenzana b'xi mod jew ieħor. Amen? Ejjew inħallu, ejjew ninaqdu f'xirka u meta nkunu għaddejjin minn daw il-battalji, insibu lil ħutna biex jemnu magħna fit-talb u jinaqdu magħna fit-talb. Huwa importanti ħafna li nħallu l-Ispirtu t'Alla jitkellem minn ġewwa ħutna. L-aħwa. Amen. Reġa' qalilha Ġesu. Niftakar testimonjanza li kien qalli Xeverell, kulħadd sema nalabdin, kulħadd sema bit-testimonjanza forsi tal-mammi tiegħu fl-aħħar konferenza li kien hawnhekk, kif il-mammi tiegħu, il-ġurnata għal-kunjata tiegħi, kienet qiegħda tmut fl-ITU bħal 7 snin ilu. U għallimni tagħlima importanti b'din. Għalli kienu jiġu n-nies jarawha, jikbu u jgħidula ħanara.
ħanara ħasra li ġralek. Għada żejra tant b3 tfal għeda tmut. Għalli dak il-ħin kont inkaċċihom. Ma kontx inħallihom jidħlu jaraw l-ommi. Għax ma rrid il-ħadd jinfluwenza il-fidi ta' ommi u jġib il-negattività fuqha. Xi kultant il-protezzjoni tinstema' jibsa u ħarxa. Imma li kieku m'għamel xekk, li kieku daħal imqar nitfa ta' dubju, kienet titlef il-ġlieda tagħha. Dik il-qawwa tal-ilsien, dik il-qawwa tal-mewt u tal-ħajja li hemm fl-ilsien. Meta bniedem qed jgħidlek kelma u inti bqajt taħseb fuqha, jew imlietek bil-biża' jew imlietek bil-kuraġġ. Jew bnietek jew farkitek. Amen. Għalhekk, meta tkun għaddej f'daw il-battalji keċċi, minnu negattiv keċċi, jieħdu għalihom keċċi. Bl-imħabba ħankeċċik, imma ħankeċċik. Ċaw, għandi bżonn il-fidi bħalissa, għandi bżonn min jaqbel fil-fidi miegħi mhux biex jimbuttani l-ġewwa, mhux jimbuttani l-isfel. Amen. Mela, nagħlaq hawnhekk, mela, nirreversaw il-punti. Punt 1, emmen li Kristu huwa realtà. Bdejna biha. Tu kisser l-immaġinazzjonijiet tal-biża permezz ta' dikjarar tal-kelma. 3, erfa' it-tarka tal-fidi. U 4, ara li qalbek mhijiex ribeljoni jew li hemm il-gburija biex ma taqafx il-grazzja tal-Alla taħdem f'ħajtek. U 5, tħallix nies li ma jemnux jinfluwenzawk imma naqgħad fi qbil ma' min jemmen. U hemmhekk jiena lesta u nagħti glorja lil Mulej. Halleluja. Grazzi Mr. Qaddis. Ejjew inqumu mhux ħandum tal-aħħar. Nixtieq nagħmel dikjarazzjoni ta' fidi fuqna l-koll jekk tista' Kezja titfalli dik daqsxejn mużika li tlabtek, please. Halleluja, x'inhu l-breakthrough li għandek bżonn f'dawn l-4 ijiem? Realtà ta' Kristu qiegħda hawn l-aħwa. Amen. Ġesu qiegħed hawnhekk. Ħalla l-Ispirtu Santu biex jaħdem, jopera u jimmanifesta biex tara breakthrough f'ħajtek. Ejjew naħsbu. Halleluja, x'inhuma? Ċivejt rapport ħażin dwar saħħtek, għamil problemi fiż-żwieġ ma tafx kif ħadd tikkopera magħhom. U liedek kienu tal-Mulej u btalqu lejn id-dinja. Waw, weġġat. U ġieħ fil-qalb attakki stilletti mix-xitan. Halleluja, ma llum il-Mulej irid iġib breakthrough, irid iġib miraklu f'ħajtek, irid idewqek it-tjubija tiegħu. Halleluja. Grazzi Mr. Qaddis, jora sokorrodo bararararararararxija, xakarrada barararasija. Halleluja, xokorrodo bararararararxija. Iva laħwejdu warajja, Mr. Qaddis, jiena niċħat iċ-ċirkostanzi li hemm madwari, il-problemi, it-toqol kollu tiegħi, inħallih f'saqajk Mulej. U inti tieħdu Ġesu, inti ssir ir-realtà tiegħi. Jiena nħallik tirrenja f'ħajti Mulej Qaddis. Jiena llum ħanemmen biss, mhux ħansaqsik kif, u mhux ħansaqsik għaliex, imma ħanemmen biss. U l-kelma tiegħek fuq ħajti ħajkollha l-aħħar sej. F'isem Ġesu Kristu nitlob dan Mulej. Amen, għall-glorja tiegħek missier.